F'inqas minn ġimagħtejn oħra żewġ atturi ta' Hollywood mistennija jibdew jaħdmu fuq produzzjoni ta' film miġbud f'Malta bi storja ispirata minn ġrajja li seħħet f'Malta 100 sena ilu. Storbju huwa produzzjoni ġdida u ċitanti lokali li ġiet imnebħa mill-irvellijiet ta' 7 Ġunju. Dawn l-irvellijiet li fih il-Maltin qamu bħala nazzjon raw minn tal-inqas 4 persuni jħallsu bħajjithom. F'din il-produzzjoni se jkun hemm l-atturi ta' Hollywood Harvey Keitel u Malcolm McDowell. Fil-film hemm ukoll il-Maltin kif l-attur veteran Narsi Kalamatta se jkollu part importanti. Il-film qed jiġi prodott minn Aaron Briffa, Pedja Miletic u Jean-Pierre Magro. Intant fit-Teatru Manuel saret konferenza tal-aħbarijiet li fiha ingħatat iżjed informazzjoni dwar din il-produzzjoni li tfittex numru kbir ta' extras biex jieħdu sem. Tkellem il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi li saħaq li flimkien mal-Kummissjoni tal-Films se nkunu qed insaħħu din il-produzzjoni bilan li nippromovu internazzjonalment it-talent lokali. Miegħu ingħaqad il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici li appella lil Maltin biex jingħaqdu wara din il-produzzjoni li tirrifletti s-soċjetà Maltija tal-lum u tal-immoddi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.